Fil-fatt bħalissa qegħdin fi ġnien l-Arusa tal-Mostax għax fit qabel għattilhom ħankun qegħdin bejn il-Mosta u n-Naxxar. Għax taf ngħidu l-eżerċizzju mhux bil-fors limitat għall-ġim jew post tal-eżerċizzju, l-eżerċizzju se tagħmlu jekk hux fil-kċina mal-kaber tal-kċina, jew inkella fil-ġnien, ġifieri anke inti tagħmel xi eżerċizzji hawnhekk f'dan il-ġnien stess. Dependi dak il-persuna, il-preferenza tal-persuna. 100% huwa bniedem xi jieħu gost jagħmel inħobb ngħid ħafna jien Marko l-ewwel qabel kollox u realistikament x'jista' jibqa' jagħmel għat-tul ta' żmien. Il-qawwa li jkun hemm kif jgħidu bil-Malti fejn hemm laqda mis-saħħa hija li meta nkunu f'ambjent ta' grupp. Issa dal-grupp jista' jkun żgħir, medju, kbir. Imma anke timijiet tal-futbol magħmulin minn tim. Għandek il-coach, għandek il-players, għandek id-diretturi huma għaqda bħal partit politiku huwa għaqda. L-istess ħaġa jekk aħna rridu illi inżommu xi ħaġa bis-serjetà, inħossu dak iċ-ċertu sens kif jgħidu bl-Ingliż ta' belonging li jiena parti minn tim, parti minn għaqda, dak normalment ħajjejna biex anke r-riżultati jiġu aħjar. Għalfejn? Għax hemm l-aspett ta' għamilt ħbieb ġodda, qed niltaqa' man-nies. Dawn in-nies qegħdin fl-istess ilma tiegħi, jiġifieri daw jifhmuni u jien nifhimhom, u dak iċ-ċertu sens soċjali ħajjejn ħafna lil dak li jkun biex jimxi l qudiem. Għaldaqstant anke pereżempju fi żmien il-pandemija sibna min anke jagħmel eżerċizzju mid-dar, imma xorta jkun hemm ċertu sens ta' komunità, xorta jkun hemm coach li idealment qed jarani u qed narah, xorta nista' nsaqsih jew nistaqsija, xorta hemm nies oħrajn forsi li qed nagħmluhom kollha flimkien u qed naraw il xulxin għax fejn hemm laqda hemm is-saħħa virtwali jew tant l-aħjar fir-realtà. Dak l-appoġġ kemm importanti.